It-tnejn fil-għaxija kien imiss il-Ministru responsabbli mill-ħabs li jitfa' l-ħtija fuq il-qorti li kienet hi li ddeċidiet li George De Giorgio jitħalla joħroġ mill-ħabs biex jattendi festin tal-Magħmudija. Bil-Ministru jsejħilha deċiżjoni insensittiva. Qabel xejn x'nemmen jien. Deċiżjoni insensittiva illi nemmen li qatt ma kellha tkun. Għaliex persuni li wettqu atti kriminali, atroċi, u koll li laqqas biss juru rimors għal dak li huma jkunu wettqu, ma naħsibx li s-soċjetà tagħna trid illi jingħata xi messaġġ ta' business as usual. Iżda li nesa jsemmi l-Ministru u l-fatt li kien id-direttur tal-ħabs bil-barkat tiegħu stess li ħad deċiżjoni finali biex De Giorgio l-qattil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia jitħalla joħroġ mill-ħabs għal ftit sigħat biex jattendi festin tal-familja. Il-ħadd li għadda f'ħalaxa il-Prim Ministru Roberta Bela wkoll tefa' l-ħtija fuq il-qrati. Nara deċiżjoni tas-Sinjura Mħallef li tippreżjedi l-qorti kriminali u li biha id-delinkwent il-ħati ta' wieħed mill-arreati li qatt kellna f'pajjiżna jinħeles għal numru ta' sigħat biex imur għal riċeviment. Dawn kienu l-fatti kif seħħew. Il-Qorti tal-Appell li preseduta minn 3 imħalfin kienet leqet żewġ rikorsi li kienu saru minn George De Giorgio biex joħroġ mill-ħabs u jattendi festin tal-Magħmudija ta' membru tal-familja tiegħu iżda dejjem skont id-diskrezzjoni tad-direttur tal-ħabs jekk jitħalli xinata l-prison leave jew le. Dan ifisser li l-Qorti tal-Appell fil-waqt li ma kienx ċaħdet lil George De Giorgio milli jmur il-festin kienet għamlita ċara li deċiżjoni finali għandha tittieħed mid-direttur tal-ħabs li preżentament huwa Chris Sigersma. F'dawn ir-rikorsi li saru quddiem l-imħallef Edwina Grima kien hemm oġġezzjoni mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali u għalhekk dan il-każ spiċċa quddiem il-Qorti tal-Appell Kriminali li ma sabux oġġezzjoni. Iżda huma bl-aktar mod ċar saħqu li kellu jkun id-direttur tal-ħabs li jiddeċidi jekk George De Giorgio jitħalli ximur. Barra minn hekk fil-liġi Maltija jingħad ċaru tont li l-permessa biex priġunier jitħalla joħroġ huwa fidejn id-direttur tal-ħabs fuq direzzjoni tal-Ministru responsabbli. F'dan il-każ il-Ministru Byron Camilleri.